toqgħod fiż-żona ta' Mar Samxed fil-Belt Valletta? L-Awtorità tal-Ippjanar flimkien mas-Segretarjat tal-Fondi Ewropej qed jofrulek l-opportunità biex tibbenefika minn skema biex tagħmel manutenzjoni jew tbiddel il-gallarija, l-aperturi jew il-bib tad-dar tiegħek. L-iskema tkopri l-ispejjeż kollha marbuta max-xogħlijiet tar-restawr, inkluż is-servizzi professjonali ta' perit. L-iskema se tibqa' miftuħa sa 19 ta' frar 2021. Għal aktar informazzjoni ċempel 2290 1551 jew żur is-sit pa.org.mt.